nagħmel dak kollu li nista' u li jiddependi minni biex inwettaq bl-aħjar mod possibbli is-servizz pubbliku li huma f'dawl. Aħna l-koll li qegħdin ngħixu din is-sieqa solenni aħna ċieda ta' ġrajja importanti fl-evoluzzjoni kostituzzjonali tagħna li żgur titniżżel u tibqa' mfakra fl-istorja ta' ġensna. Meta għada pitada din l-istorja tinkiteb, jiena żgur illi fir-rakkont tagħha tingħata importanza speċjali għal fatt kif il-Parlament Malti, ispirat mill-Gvern, irnexxielu bid-deħn, bis-sabar u bi-spirtu ta' kooperazzjoni u kompromess jasal fi ftehim kważi unanimi u bekk warrab darba l-dejjem kwistjonijiet li qabel kienu jifirdulu. Dan għandu jkun ta' soddisfazzjoni għalina u ta' awgurju tajjeb għalli ġej. Fil-waqt illi kif ta' sikwit sfortunatament naqraw jew nisimgħu fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. Pajjiżi oħra tibdil kostituzzjonali ta' stess jagħti lok għal-rewwixti, ġlied u ħafna drabi anke tixrid ta' demm u ta' min jifraħ illi f'pajjiżna dan it-tibdil importanti sar fil-paċi, fl-ordni u fil-kwiet bi spirtu ta' kooperazzjoni reċiproka kif titlob id-demokrazija. Il-jum kien il-ġimgħa, id-data it-13 tax-xahar ta' Diċembru, is-sena 1974. 50 sena ilu fil-għaxija, f'lejla kiesħa u bix-xita, fis-sala tal-arazzi fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt, tlaqqa l-Parlament ta' 360 seduta tat-tielet leġislatura mill-indipendenza. Għal ħafna l-istorja ta' Malta Repubblika tibda f'dik il-lejla. Iżda hija storja beru fil-ġrajja tal-indipendenza li seħħet 10 snin qabel. Fil-mixja għar-Repubblika saru taħdidiet u negozjati fit-tul bejn żewġ delegazzjonijiet, kull waħda ffurmata minn 3 deputati miż-żewġ partiti fil-Parlament. L-avukat Ugo Mifsud Monici kien fid-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Tifkiriet li għandi huma l-ewwel nett bdejna ċertu atmosfera ta' tensjoni. Però mbagħad meta bdejna niddiskutu, it-tensjoni naqset għax bdejna naraw li nistgħu naslu soluzzjoni li naqblu fuqha mingħajr inkwiet kbir. Borx Olivier kien iqis illi l-Kostituzzjoni tal-Indipendenza kienet l-ikbar achievement ta' ħajtu. Kien ħadem għalija tajjeb li ġib l-indipendenza għal Malta biftehim u blankwiet kienet għalih xi ħaġa li jieħu pjaċir jiftakarha u jiftakar biha. Allura meta qegħdin nitkellmu kif se nirrivedu dak li kien għamelu, għal-bidu kien iħossu skomdu. Però mbagħad fid-diskussjoni dejna nsibu mod raġunat ta' kif insolvu il-problemi. U kemm naħaw kemm oħra bdew jaċċettaw it-tibdiliet mhux kif kienu xtaqgħuhom huma li jsiru fil-każ tal-Labor jew kif ma jsirux fil-każ ta' Borx Olivier, imma kif bil-mod kif konna qegħdin nirraġunaw bejnietna setgħu jsiru jkunu aċċettabbli għatnej.
Fl-ewwel jiem ta' Diċembru 1974 il-Parlament iddedika għadd ta' seduti għal dibattiti b'interventi tad-deputati kollha dwar il-Kostituzzjoni tar-Repubblika. Fit-13 ta' Diċembru dan kollu ġie issiġillat billi il-Parlament emenda l-Kostituzzjoni, il-liġi suprema tal-pajjiż. Il-kap tal-Istat ma baqgħetx Reġina Elisabetta. Meta id-deputati intalbu jivvotaw għall-abbozz ta' liġi li emenda il-Kostituzzjoni tal-Indipendenza, ir-Repubblika ġiet stabbilita b'maġġoranza qawwija. Deputati tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista ivvotaw ma' dawk tal-Gvern Laburista. Minħabba l-importanza tal-vot, l-Speaker Emanuel Attard Bezzina talab lil dawk li qalu iva biex iqumu bil-wieqfa. Għamlu hekk 49. Baqgħu bil-qiegħda 6 tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk kienu kontra, fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni, Dr. George Borch Olivier. In-nuqqas taqbil fil-Partit Nazzjonalista ma kienx dwar il-prinċipju li Malta ssir Repubblika, iżda dwar il-meta u l-kif, il-metodu kif il-pajjiż se jasal għal dan il-punt. Il-tabib Alfred Bonnici kien fost is-6 deputati illi votaw kontra. Aħna ma stajniex naqblu mal-final mingħajr ma jsir referendum. Din hija ċavetta ta' kollox. George rid sal-aħħar moment, sal-aħħar nifs isir referendum. U jiena kon naqbel miegħu u meta tħanna biex nivvotaw għall-Parlament għalija di ma konniex nafu, jien ma konniex naf min se jivvota favur u min se jivvota kontra, għaliex meta George ra li kien hemm element fil-partit li donnu rieda, għal mela la ma tridux toqgħodu fuq dak li dajt jien nibqgħu nopponu. Jien antikom a free vote. Kulħadd jidħol fil-Parlament u jagħmel skont il-kuxjenza tiegħu. U allura kulħadd ħassu liberu li jidħol hemm ġew u jivvota skont. U hekk ġara meta tħanna fil-Parlament u saret il-votazzjoni. Spiċċajna Kakija Zammit, Kassar Galja, jien, Borch Olivier, Ħuħ, Pawlu u Neputi, konna 6. Imma jien ma kon, naturalment, kon naħseb li Borch Olivier, ovvjament, Borch Olivier kien il-ħan kollu jgħid li se jopponi, u Pawlu u Neputi ma konx naf li Kakija Zammit u Kassar Galja kienu wkoll u ma kienux jafu jiena x'jiena qatt ma tkellim magħhom fuq hekk jiena kulħadd kellu l-idejat tiegħu u mort ħanna hemm ġew biex kulħadd jesprimu l-opinjoni tiegħu. Fis-seduta ta' 13 ta' Diċembru 1974, il-Parlament ma vvutax biss biex Malta ma tibqax monarkija. Emenda wkoll il-Kostituzzjoni biex għamela aktar sekulari. Aħna ridna illi nsaħħu d-demokrazija. Il-Kostituzzjoni ta' 1964 li għaddit mill-Parlament Ingliż u li għadda Borch Olivier fil-Parlament Malti ma kienx tagħti id-dritt fondamentali importantissimu li huwa fiċ-Charter tal-Human Rights, id-dritt tal-libertà tal-kuxjenza. U allura il-Knisja setat timponi idnu fil-mejjed. U mingħajr ma jkun hemm ksur ta' drittijiet fondamentali stabiliti fil-Kostituzzjoni. U da aħna daħħanna klawżola li ħadd ma jista' jagħmel pressjoni fuq l-elettorat, fuq il-votant, pressjoni morali jew spiritwali. Għamilna provision oħra li fil-opinjoni tiegħi importanti. Illi kell il-distretti seta il-partit li jkun fil-gvern kellu latitudini kbira estensiva kemm jista' ibiddel id-distretti. U dan kien jaffettwa n-numru ta' kandidati li ġib. Dik li jgħidula gerrymandering. Da kellu latitudini range ta' 30% jniżżelu
jibda inaqqas u jżid il-distretti sintendi biex jieħu vantaġġ politiku għalli jkollu iktar kandidat. Dik il-range minn 30% aħna naqqasniha għal 10% dikinhar. Dik għalija miżura demokratika ħafna. Aħna m'għadniex għax aħna fil-gvern nistgħu sanżommu, anzi naqqasniha. Barra minn hekk għamilna wkoll dikinhar il-vot l-żgħażagħ tajnihom iż-żgħażagħ il-vot ta' 18 sena. Dikinhar saret ukoll. U saret ukoll miżura oħra importanti li kienet il-Kommissjoni tal-Employment. Għaliex, jekk tajna dritt illi jekk xi ħadd iħossu diskriminat fl-employment mal-gvern kien seta' jmur quddiem dil-Kommissjoni biex jieħu redress. Mis-sala tal-Arazzi il-55 membru parlamentari imxew għas-sala li kienet magħrufa bħala ta' San Mikiel u San George, illum is-sala tat-Tron, biex ħadu l-ġurament ta' lealtà lejn il-Kostituzzjoni tar-Repubblika. L-ewwel l-Speaker u warajh kull membru parlamentari. Jiena Dommintov solennement naħlef li naqdi federment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni li ġiet ta' Malta mingħajr biża' u favur hekk Alla jgħin. Tassew fidili u lejali lejn il-poplu Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha hekk Alla jgħin salvgwardja. Sir Anthony Mamu ħal ġurament tal-ħatra bħala l-ewwel President ta' Malta. Hekk Alla jgħin. Is-seduta parlamentari aġġornat ftit tal-ħin qabel it-8:15 ta' filgħaxija. Il-President tar-Repubblika, akkumpanjat mill-Prim Ministru Dommintov u membri tal-Kabinett, ħarġu mill-Gallerija tal-Palazz minn fejn is-Sir Anthony Mamu indirizza lil folla miġbura fi Pjazza San George. U jiena qed nerġa' nidher qudiemkom u permezz tagħkom quddiem il-poplu kollu. Karika ġdida bħala l-ewwel President tar-Repubblika Maltija. U mill-ġdid nitlobkom l-appoġġ u l-għajnuna tagħkom. Kont bl-influenza, kien jidli xi 10 ijiem bl-influenza bid-deni. U kienet ġurnata ta' bart spjedat, ix-xita kienet nieżla, l-ġurnata kollha kienet nieżla bil-qliel. U kelli mmur sintendi, konna jiena u l-mara tiegħi Alla jaħfirha. Meta wasalna l-pjazza u nżilt mill-karozza kien hemm xi ħadd għalli mhux aħjar iddabbar rasek tidħol ġewwa għalli daqskemm bart għalli għadek qed tisol u hekk. Għatlu dawk il-povri soldati għatlu ilhom hemm nis-sopponissijat jistennew li niġi jien biex nagħmlilhom inspection għatlu nħallihom hekk. U insomma mbagħad mort għamilt l-inspection u wara dħalt il-palazz biex inkomplu ċerimonja. Qabel ma bdiet is-seduta bdejna kien hemm Mintoff missieri u kulħadd ġib il-Kostituzzjoni biex jifferma jenna Mintoff. U Mintoff kollha minna, lil ħafna minna, kitbinna dedikazzjoni lill-missieri li għadhom għandi wkoll. Lil-Missier John, l-avukat Anton Buttigieg, li kien id-deputat Prim Ministru, Ministru għall-Ġustizzja u l-Affarijiet Parlamentari, il-perit Dommintov kitiblu messaġġ ta' apprezzament li sar ir-realtà sentejn wara. Kitiblu lil sieħbi li kien jistħoqlu jsiru fil-jum ir-Repubblika. Jiena kont immur nirkeb miegħu biż-żwiemel għax hu kien dilettant ta' żwiemel, jien kont inżomm żwiemel il-Mars għax kont dilettant. U konna ħafna drabi qabel il-Parlament. Immorru nduru dawra biż-żwiemel. U mbagħad jmur il-Parlament. U kitib li l-ġoni xi ħaġek li rikeb miegħi fil-ġurnata li saret ir-Repubblika.
Il-13 ta' Diċembru 1974 tibqa' mmarkata bħala ġurnata importanti fl-istorja kostituzzjonali ta' Malta. Malta saret verament Maltija. Ġifieri kienet importanti għas-sovranità ta' Malta. U rejna lid-dinja li aħna verament stat sovran illi rajna fidejna. U għax rajna fidejna mbagħad irsistejna biex Malta issir stat neutrali. Kien hemm bżonn li ssir xi darba, aħna konna nippreferu li nagħmluha b'mod ieħor. Però min taf kien imaġġel. U allura ridna naraw kif namministraw l-għaġla tiegħu u r-raġuni tagħna. U spiċċajna biex sibna soluzzjoni. Għaliex ma stajniex nibqgħu taħt il-monarkija Angliża li kienet ħaġa artifiċjali. Ġifieri aħna jiena ħadd il-ġurament ta' lealtà lejn ir-reġina. Tajjeb, imma lealtà kostituzzjonali jiena ma kontx inħoss illi hija r-reġina veru tiegħi. Kienet ir-reġina tal-Ingilterra li jiena ħlift li nkun leali liha kostituzzjonalment sakemm isir it-tibdil kostituzzjonali u Malta tieħu il-veru natura tagħha ta' Repubblika tal-Maltin. Dr. Mifsud Bonnici, illi serva bħala il-5 President ta' Repubblika, jistqar illi billi kien hawn ħafna Maltin li ammiraw lir-reġina, id-distakk mill-idea monarkika sar bil-mod. Meta kont President, ħassejt li qiegħed naqdi dad-dmir li nagħmel xogħol ir-reġina mingħajr ma nkun inkurunat. Jiena għadni kemm ħlift li nqiegħed lili nnifsi għas-servizz tagħkom u tal-poplu kollu bħala kap tal-Istat u bħala rappreżentant tal-għaqda u tal-unità nazzjonali. Intom ukoll, kull wieħed minnkom, għandkom teħilfu u twedu fis-skiet ta' qalbkom li taqdu il-parti tagħkom bil-għaqal, l-onestà, mhux bl-egoizmu jew bi-spirtu sezzjonali, iżda fl-interess ta' għajrkom u tal-pajjiż li għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox.